Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ġitni idea, tridux nilabu logħba. Araw, jien se nuri emozzjoni b'wiċċi u intom tridu tippruvaw taqtaw li ma' emozzjoni hi. Tlaqna. Ekku, hekk nidher ferħana. Ekku, hekk nidher irrabjata. Oħra. Ekku, hekk nidher imħasba jew inkwetata. Ekku, hekk nidher tassew eċitata. U hekk. Ekku, hekk nidher imbeżża. Din hija waħda mill-aktar emozzjonijiet li niddejjaq inħoss. Tassew niddejjaq inħoss nimbeżża. Eżempju llum, kelli ngħid lin-nannu tiegħi li t-tajra li ilu ħafna jaħdem fuqha, spiċċat tarit li marrieħ u tqattat. Għal-bidu kont inkwetata ħafna kif se ngħidlu, u badda l-inkwiet inbidel f'biża'. Bdejt nibża ħafna ngħid lin-nannu, bdejt ngħid forsi ħajjarrabja miegħi jew forsi nagħmlu mdejjaq. Imma wara l-biża' jiġi l-kuraġġ. U hekku, għamilt il-kuraġġ u llum lin-nannu għatlu b'kollox. U tafu x'qalli? In-nannu kien tassew ferħan li jien kont onesta u għatlu l-verità. U ftemna l-ġimgħa d-dieħla meta nerġa' mmur għandu se nagħmlu tajra oħra flimkien. Illum, Żiżi u sħaba jixtiequ jtuna rigal. Għażlulna l-aktar 3 kanzunetti li joġbuhom u li jferħuhom. Għafa stetu. Wieħed għandi mnieħed u 2 għandi għajnejn, mhux 3 għandi qahwa għandi 4 ħjar mix-xejn. 5 għandi swaba f'kull id li għandi 2, 6 bewsieta l-ommi għandi u 7 għall-papa. 8 għandna twieqi u 9 tiġi ġiet, 10 pupi għandna u murta ċmerijiet. Fir-razzetta Żiżi l-qrib kulħadd jaħsel idu, tal-lemin u tax-xelluk jaslu sew iridu, bl-ilma u bis-sapun ukoll jaslu jdejhom wara x-xogħol. Norku lem, norku lawn, idejna norku sew. Naħslu lem, naħslu lawn, idejna naħslu sew. Pass li lawn u pass li lem, pass li lem u pass li lawn biex jisimna niċċarġjaw. Lesti? Tlaqna! Aqbes isfen holiday, aqbes isfen miswitnejk, misim nieħrek il-bidejk, inżel kokka wajat, jej! Pass li lawn u pass li lem, pass li lem u pass li lawn biex jisimna niċċarġjaw. Erġajna? Tlaqna! Aqbes isfen holiday, aqbes isfen misfallejk, misim nieħrek inbidejk, inżel kokka wajat, jej, jej, jej! Inti lilek xi beżżak? Ġili bżajt minn xi ħaġa jew minn xi ħadd? Jew forsi ġili bżajt tgħid xi ħaġa lill-ġenituri tiegħek għax ma kontx taf kif se jirreaġixxu? Li kultant nibżgħu huwa normali. Ħafna drabi nibżgħu għax ma nkunux nafu x'se jiġri. B'hekk, jekk nitkellmu dwar il-biża' tagħna ma' xi ħadd, żgur li se nħossuna aħjar. Illum kont qed inħoss nimbeżża u fil-kalendarju tiegħi se nwaħħal dan il-wiċċ li juri kif kont qed inħossni jiena llum. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim, saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien, nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan għax samaħna
daħkan Darboħra nejdu merba Mallum saħħa ċaw ċaw Darboħra nilqawk għanna Imma llum ser nejdu ċaw